Hekk kif il-gvern qed ikompli persisti biex jibqa' dej bil-liġijiet tal-ippjanar, il-kampanja Ġustizzja l-Artna qed issejjaħ lin-nies biex jerġgħu jingħaqdu fi protesta nhar it-tnejn 27 Ottubru. Propju fil-jum li fih il-gvern ta' Roberta Bella se jkun qed jippreżenta l-baġġit tas-sena li ġejja. L-għaqdiet sostnew li l-protesta għamlu apposta fl-istess jum li fih se jiġi ppreżentat il-baġġit, hekk kif huma qed iwasslu l-messaġġ tagħhom li dan mhux żmien ta' business as usual. Permezz ta' stqarrija huma sostnew li ħassew li m'għandhomx għażlu oħra li jerġgħu jinżlu fit-toroq biex jipprotestaw kontra din it-teddida kbira l-kwalità ta' ħajja tal-Maltin u teddida kontra d-demokrazija ta' Malta. Dan hekk kif flajta l-ġustizzja tal-Maltin li niżlu fit-toroq tal-belt jipprotestaw fl-4 Ottubru waqgħet fuq widnejn torox bil-Prim Ministru qed jibqa' jirrifjuta li jisma' lill-poplu. L-għaqdiet qalu li huma jemmnu bisħieħ li n-nies għandhom is-saħħa li jwaqfu dan l-attakk fuq il-kwalità tal-ħajja tagħhom, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu żmien jinsisti dwarha, tant li kien minn tal-ewwel li sejjaħ biex il-liġijiet tal-ippjanar kif proposti minn Roberta Bella jiġu rtirati. Fis-27 Ottubru, l-għaqdiet flimkien mal-poplu Malti Wawċi mistennija jerġgħu juru lil gvern li huma mhux se jaċċettaw li jgħixu taħt il-ħakma tal-iżviluppaturi. Din il-protesta se tibda fil-5:30 ta' filgħaxija minn quddiem il-qorti u se tibqa' sejra lejn il-Parlament meta f'dawk il-ħinijiet se tkun qed tibda l-preżentazzjoni tal-baġġit tas-sena d-dieħla mill-Ministru Clyde Caruana.